Il-budget tas-sena d-dieħla baqalu xahar biex jitħabbar u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg diġà beda jagħmel pressjoni biex jipprova jwaqqaf lill-Gvern milli jinforma lill-pubbliku b'dawk il-miżuri li se jkun qed jieħu. Minflok materjal informattiv dwar kif wieħed għandu jagħmel biex jibbenefika jew ikun marraf aħjar dwar il-miżuri, il-kap tal-Oppożizzjoni jrid kampanja ta' materjal partiġjan fuq l-istazzjon nazzjonali. Il-Gazzetta kulħadd iżvelat li dan l-attentat id-disprat ta' Bernard Gregg laħaq il-qofol tiegħu meta fl-aħħar jinkiteb lill-awtorità tax-xandir biex tkun li twaqqaf materjal ta' informazzjoni tal-Gvern milli jxandar fuq l-istazzjon nazzjonali. Fil-fatt, il-prassi stabbiltà hija li jkun hemm materjal dwar kif jaħdmu l-miżuri u minflok Bernard Gregg irid li l-awtorità talloka ħin għal dawk li jistgħu jkunu deskritti bħala spots ta' natura partiġjana. Littra b'ton ta' teddid Bernard Gregg bata lill-awtorità immedjatament kif tħabbret id-data tal-baġit. Dan hekk kif qed ikompli joħroġ biċ-ċar li kull sena Bernard Gregg qed jiddejja bil-miżuri maħsuba sabiex jgħinu lin-nies u li qed iwasslu biex ikun dajjef fir-rispons tiegħu. Il-kulħadd irrapportat li jekk l-awtorità jkollha ċċedi għal din it-talba, tkun qed toħloq preċedent li qatt m'eżista bħalu f'pajjiżna. Kompla jkun spjegat li fl-ittra ta' żewġ paġni, Bernard Gregg għamel sforzi disprat biex jagħmel l-argument tiegħu tant li qatt jispjega li tinħoloq kriżi kostituzzjonali f'każ li l-Gvern jitlef il-maġġoranza ta' mqar vot wieħed imressaq minnu. Ma naqax milli mbagħad jeddet b'artikli tal-liġi li skontu ikunu qed jinkisru jekk ma jsirx kif iritu. Ma kienx jonqos ukoll li mkejjem fid-dar ċentrali jagħmlu kuntatt mal-Gazzetta kulħadd, hekk kif żvelaw li Bernard Gregg għamilha ċara li jrid ikunu li jiffirma littra lill-awtorità u mhux kif jiġri s-soltu is-Segretarju Ġenerali, pożizzjoni llum okkupata minn Michael Piccinino. Irid jagħti l-impressjoni li hu xi ġellied li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jgħaddi mingħajru għax jaf li għad għandu l-inkwiet sostnew l-istess sorsi. Intant it-tħejjiet tal-baġġett jinsabu fl-aqwa tagħhom bil-Gvern jippubblika l-pre-budget document u bħalissa għaddejja konsultazzjoni. Quddiem kriżi internazzjonali, il-Gvern diġà ħa miżuri bla preċedent biex jgħin lin-negozji u l-familji.